عندك شي اوكازيوني في قريب يو تشي تبدل الدرا تياك وعندك بصل للشحات اللي عينك تعمل الدجزير الطيبة عليك إسا الوقت وتحال نجيونا طهرة تالدي عمل بحال مملومية تحفنا تلسبتاتوري في البروغرام بلدوني ويبات لي SMS السافو 5061 6750 يو ينك لبات لي إيميل فوق لومينا @bonacimedia.tv يبات لي الداتا اللي تياك والبيها اللي كلش في ديو في دي الاسبرت تانا وتارا كيف تسكوبري شحاجة جديدة شحاجة هرة اللي تكون بلسة بهك ملايين نكون تنستنيك هل انت أمياك اسمع كله بشين ما تخلص شين أنزي تلشيفي لورا اللورا أبات الموبايل السا ويبات لي SMS فوق 5061 6750 ننتقو al programmihor belle donne. Grazzi, emmek u koll, daw kolla li ġeblunna, tibatu dal-SMS biex ikunu parti fil-programm da' Belle Donne, biex ovvjament anka ħna nintaqgħu magħkom, mhux vera, għal xi aħna nħandu gost ħafna nintaqgħu magħkom, nintaqgħu ma' dawk il-telespettaturi stess li jkunu qed isegwu il-programm tagħna Belle Donne, jew inkella f'Living Show. Tajb ħanżidu wkoll is-sa. Mela, se nurhom ukoll l-istess prodott li użajna fuq Kate. Id-differenza ta' ħafna prodotti li aħna nġibu kemm tal-Coverderm kif ukoll anke tal-Golden Rose ħanħalli lilek biex tispjegana. Mela, ħa nurihom tliet prodotti differenti li użajtilhom fuq Rose. Mela bdejtilhom bl-Skin Protector li qed fuq din in-naħa. L-Skin Protector Romina huwa bħal ma aħna nsejħulu il-makeup base eħe għalfejn qiegħed ovvjament ħajprotiġilek il-makeup, ħajdu iktar il-makeup bih u li għandek tajjeb illi daw prodotti kollha li ħanurihom illum li huma tal-Coverderm huma differenza mal-Golden Rose huma li dawn huma hypoallergenic, jiġifieri min għandu dik il-forsi xi problema fil-skin tiegħu għandu xi tip ta' forsi allerġija jew għandu xi eczema jew whatever. Li u forsi jibża juża prodotti oħra, il-Coverderm huma qegħdin apposta għal daw it-tip ta' skin. Jiġifieri tgħidli ġifieri minn għandu ġilda normali ma jistax jużhom lej, jista' jużhom xorza. Però ovvjament min għandu xi ħaġa li jrid jgħatti jew inkella għandu xi problema fl-skin tiegħu dawn huma hypoallergenic u ma ħiġru xejn. Barra minn hekk huma waterproof u huma wkoll għandhom l-SPF 20 fihom, jiġifieri daw il-prodotti li ħanulkom illum kollha għandhom l-SPF 20. Mela għandek l-skin protector li qed hawnhekk li huwa l-makeup base u mbagħad ħanurihom ukoll il-perfect face li huma daw hawnhekk li huwa l-foundation li aħna nsejħulu l-foundation. Dawn huma samples li dawn huma samples daw ħassu. Dawn il-kuluri kollha. Eħe fil-fatt sas-sena l-oħra kien hawn l-ewwel 11 li qed tara. Dis-sena żiedu daw l-aħħar 5 numri. Jiġifieri hemm iktar dis-sena hemm iktar varjazzjoni ta' kuluri, forsi dak li huma kienx qed isib il-kuluri. Kulur eżatt tiegħu tal-ġilda tiegħu, dis-sena hemm 5 kuluri ġodda. Ovvjament 16 il wieħed kif qegħdin nara. Għandek 16 issa, jiġifieri hemm varjazzjoni kbira, għandek minn ċar ħafna sa anke jiskuraw ħafna, jiġifieri dak li jkun anke forsi minn sajfa l xitwa jvarja il-kulur tal-skin tiegħu, ovvjament tista' tvarja ssib il-kulur li. Ħan saqsija kif issibu l-kulur, ħan saqsik din mistoqsija, kif tinduna li huwa l-kulur adatta tal-. Mela, l-aħjar mod kif bniedem jiċċekkja l-kulur adatta ta' tarih huwa ovvjament tmur minn ai makeup xejn. U inti tipprova tagħmel sample ta' xejn mit-testers, ovvjament dawn huma kollha testers, ġifieri dak li jkun kemm imur jiċċekk mit-testers u jrid jagħmel jew fuq il-forehead jew fuq iċ-ċinn tgħidli għalfejn. Hemmhekk huwa nofs tal-ġilda tal-kulur tiegħek tal-wiċċ. Jekk inti kif tiblendja taraħ ċar preżenti. Ma tara xejn. Ifisser li dak huwa l-kulur tiegħek. Jekk inti ħatara qisha teba' bajda, jfisser li tiskura naqra l-kulur. Jekk inti tara ovvjament teba' skura, jfisser li tiċċara. Brava. Issa hawn min jgħidlek jiena nippreferi forsi daqsxejn iktar ċar mill-ġilda tiegħi għax imbagħad ħan iskura bil-bronzer. Ġifieri ovvjament imbagħad wieħed irid jirregola dal-affarijiet. Okej, għax iskura bil-bronzer jew bil-powder li forsi wieħed juża. Allura ovvjament ma jridx jagħmel skur imbagħad jerġa' jagħmel skur fuq għax jiġi skur ħafna. Però jekk tiskuraħ tista' tiċċaraħ bil-powder jew le? Ma tantx, kontra tista, ġifieri jekk tagħmlu daqsxejn ċar tista' tiskura ftit bil-bronzer, imma jekk tagħmlu skur mbagħad diffiċli xi ġiex isek naqgħod imtebba. Wara li tuża il-foundation li huwa l-perfect face. Dawn huma kollha li inti ħajġik dal-kobor u ħajġik bl-ispanġ miegħu stess. Ġifieri dawn iż-żar li qegħdin taraw hawnhekk. Dawk huma testers. Dawk huma testers, hemm 16-il wieħed. Meta tixi l-prodott ħajjiġi f'dan il-kobor. U jiġi b'kaxxa. Jiġi ġol kaxxa u ħajkollu
jispanġi miju. Tajb, rinajdu kom li dawn huma ditta professjonali, ġifri jużaw ħanka l-artisti barranin għaliex hija ditta verament tajba. Daw li għandhom Romina, fil-fatt jekk tippruvah, jiena ħan nippruvalkom wieħed skur ħalli taraw. Kif għedtilkom ara dan huwa skur jekk jiena ħanġi biex nagħżel kulur tiegħi dan mhux tajjeb. Huwa krimi fil-fatt jekk tħoss huwa krimi ħafna. Ma dafi għandhom anke żgur ovvja u xi dak li jkun. Jekk tara differenza qed tara coverage qawwi minn naħa l-oħra fil-fatt tara Romina x'differenza l-coverage. Plus li huma long lasting ħafna. Jiena naħseb anke minn forsi kollox blemishes fil-wiċċ jew ikollu. Min għandek anke għandek il-broken capillaries, broken veins forsi dak li jkun għandu xi dwajja. Aħna l-makeup artists nużawhom ħafna anke biex nattu tattoos bihom daw, jew naddu very convinced, ġifiri biex juru kemm jgħatti. U jġiblek a whole face. Jġibu lek kulur wieħed. Importanti li wara li tuża dal-prodott, wieħed għandu juża il-finishing powder. Li huwa powder da jiġi f'kulur wieħed, jiġi hekk biss. Għax dan imur maħud. Da ħajmur maħud kulur, ġifiri da m'għandekx problema inti biex tagħmel. Ovvjament tagħżel il-kulur tiegħek. Ma dak li jkun forsi qed jgħallek imma jinak forsi ma taħsibx forsi ċar jew skura lija dak il-powder għaliex huwa uniku. Dan huwa powder huwa trasparenti u ġifieri hu li ħajagħmellek ħajlaqlek. Huwa wieħed biss, kulur wieħed biss. Muħammu se tara xej inti bħala kulur ġifieri bekk qed tilhom importanti jsibu l-kulur tagħhom. Għax inti kif ħadd tuża hekk kif ħatala ħatibblokkja. Ħatibblokkja lilu fil-fatt jismu finishing powder fih innifsu ħatala il-foundation ħajbqa' intatt fuqek u ovvjament mhux se jgħid kulur ieħor, ġifieri importanti li inti tagħżel il-kulur tiegħek, ovvjament hemm daw il-kuluri kollha differenti, dak li jkun żgur ħajsib il-kulur. Żgur ħajsib il-kulur tiegħu, 16-il wieħed ġifieri differenti jibda minn l-iktar wieħed ċar sal aħħar wieħed l-iktar skur, ġifieri anke minn għandu ġilda tiegħu skura tajdu l-imliva. Ħajsib ukoll għax jużaw ukoll l-irtok mhux vera. Mela, tkellimna dwar dawn il-foundations li huma professjonali, huma foundations li huma adattati ħafna għal min vera jixtieq ikollu dak il-witch li huwa unik, speċjalment għal dawk li wkoll iħobbu jagħmlu dak il-makeup fuq imbagħad ikompli żejjen blajnejn u xuftejn u anke l-ħaddejn. Dan huwa l-irtok li wieħed ovvjament jifittex ħafna, speċjalment din id-ditta cover derm hija ditta professjonali ħafna, naf x'qed ngħid. Speċjalment anke għal min forsi wasal biex iżewweġ ukoll hekk forsi jrid jagħmel il-makeup u jista' anke jakkwesta propju dan il-tip ta' prodotti għaliex dawna tistgħu tixtruhom minnkom stess kemm iċċemplu fuq 9-7-7-7-2-6-1 jew 2-8-2-0-1-2-0 2-1-8-2-0-1-2-0. Dawna ovvjament jinsabu l-fgura l-aktar informazzjoni ċemplu hemmhekk ħalli tinna taw aktar informazzjoni. Ħantukom issa l-prezzijiet. Isma' ftit anke l-prezzijiet li huma prezzijiet tajbin ħafna. Għandek l-skin protector li għedna huwa l-makeup base għal-prezz ta' 25 euro. Għandek il-face, il-perfect face, ġifieri dawn il-foundations kollha li jurejtkom huma l-prezz ta' 29 euro u għandek il-prezz tal-finishing powder għal prezz ta' 25 euro. Smajtu wkoll il-prezzijiet li huwa prezzijiet tajbin għal prodotti li huma professjonali. Fil-fatt tajb li ngħidu li dak l-istoċċ li qegħdin taraw anke tal-foundation mhux iż-żgħar, iżda l-istoċċ li intkom sejrin tingħataw li qegħdin taraw bħalissa dawnna t-tip ta' stoċċijiet għax għandkom żewġ stoċċijiet dejn xulxin b'dik il-kaxxa wkoll li qed turina l-orna. Dawk kull ma verament trid, forsi mhux ħadu żgħu daqskemm ħadu żgħu foundation oħrajn b'ditta differenti. Għaliex kull ma trid vera ftit għaliex tant jara u timxi ħalaq prodott u talaq ħafna. Għandkom ukoll il-powder għal-maħħa tajjeb, għandkom ukoll magħhom sibu anke l-ispanġi hawnhekk u naturalment għandkom ukoll il-prodott li tistgħu tagħmlu wkoll qabel ma tibdew tagħmlu il-foundation. Mela ħana ġew nfakkarkom għal darb'oħra dawn huma d-ditta li aħna s-soltu nużaw tal-Golden Rose. Però dawn id-ditta jiġu fl-isem ta' Coverderm, l-istess ukoll kumpanija tal-Beauty Cosmos. Għall-aktar informazzjoni tistgħu iċċemplu anke fuq in-numri li ntaraw ħalli tingħataw l-informazzjoni li ovvjament tixtiequ intkom. Lorna, grazzi. Inti mill-irtok lesta wkoll ġvela, rokna lesta tiegħek ukoll, naf li mbagħad tibs tkun ippreparata biex tkun tista' tagħti. U ta' dak l-aħħar kumment ġvera. Inti naħseb tkun bħali għalkemm jien inkun hawnhekk għaddejja bil-programmi tagħna għaddejjin bil-irkejjel. U mhux tkun fil-green, imma xorta jkun għandu tuża biex tara. Għax jiena nkun irid nara sħab l-esperti x'jagħmlu fuq wkoll. Mela ibqgħu ma għandkom ukoll għax minn hawnhekk imbagħad se nintaqgħu ma' Dorja ta' tbaqna nintaqgħu wkoll anke ma' Antnik, ma' Steve, insomma mal-kumplamenti wkoll tal-esperti tagħna.